Fl-aħħar sigħat ġie kkonfermat li mietu 2 persuni oħra kaġun tal-coronavirus bil-vittmi issa jitilgħu għal 377. L-aħħar vittmi huma raġel ta' 79 sena u mara ta' 84 sena li mietu fl-isptar Mater Dei. Sa issa tul dan ix-xahar ta' Marzu kellna 62 mewta kawża tal-COVID-19. Bejn it-3 u l-4 instabu 101 każ ġdid bil-każijiet attivi issa jinżlu għal 2276. Aħbar pożittiva oħra hi li fl-aħħar sigħat fiequ 302 persuni mill-virus biex issa l-każijiet totali tal-persuni imfejqa huwa dak ta' 25,857. Tul din il-ġimgħa f'Malta kellna 816 il-każ ġdid ta' dan il-virus, għalkemm wieħed irid jirrimarka li l-ammont ta' swab test fl-aħħar 24 siegħa niżel għal 2789. Il-każijiet totali minn Marzu tas-sena li għaddiet l-hawn huma 28,510. L-ammont ta' persuni li ħadu l-ewwel doża tal-vaċċin huwa dak ta' 155,678. b'46,140 persuna minn dan it-total jieħdu it-tieni doża ta' din it-tilqima. B'hekk fit-3 xhur huma ftit aktar minn 46,000 persuna li tlaqmu b'mod sħiħ kontra l-COVID-19.